Il-Partit Nazzjonalista sar l-ewwel partit fl-istorja politika ta' pajjiżna li ppreżenta rapport dettaljat ta' x'jiġi jiswa il-programm elettorali li ressaq sabiex dan jitwettaq. Proposti li se jiġu mifdija mill-pjan tiegħu illi fil-leġislatura l-ġdida iżid l-effiċjenza, inaqqas il-burokrazija u ssir review professjonali tan-nefqa tal-Gvern. Din l-istess stima turi li pajjiżna ikollu surplus fis-sena 2017. Ir-rendi kont tal-costings li għamel il-Partit Nazzjonalista ġie ppreżentat lil ġurnalisti f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Tonio Fenech. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet Tonio Fenech spjega li l-istima tal-Partit Nazzjonalista saret fuq previżjoni konservattiva ħafna illi xorta turi illi fl-4 snin li ġejjin se jiżdied id-dħul tal-Gvern u jonqos l-isbilanċ. B'riżultat illi sal-2016 il-pajjiż jilħaq budget bilanċjat u jmur għal surplus flok żbilanċ. Ir-review fin-nefqa tal-Gvern li diġà saret xi ħaġa simili tagħha f'din il-leġislatura se twassal biex ikun hemm reviżjoni ta' 2% fin-nefqa tal-Gvern. Dawn il-flus li ammontaw għal kważi 300 miljun se jkunu biżżejjed biex jiffinanzjaw il-proposti tal-programm elettorali. Magħhom hemm 85 miljun euro oħra li se jiġu frankati permezz tal-ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa. Il-Ministru Fenech fisser kif se ssir ir-review tan-nefqa tal-Gvern. Review illi mhux se tnaqqas xejn mill-investiment fis-saħħa u l-edukazzjoni, imma se tnaqqas biss mill-ħela bla bżonn l-evażjoni tat-taxxa u l-ineffiċjenzi. Se jkollna review professjonali illi beħsibna anki ninvolvu anki esperti esterni mill-Gvern biex jiċċallenġjaw ċertu proċessi li aħna nagħmlu biex nkissru l-burokrazija u jkollna effiċenza aħjar illi fl-aħħar mill-aħħar iġġib għall-frankar tan-nefqa mingħajr ma naqsu s-servizzi, mingħajr ma nkeċċu xi nies u mingħajr ma effettivament allura dak li diġà qed igawdi miċ-ċittadin jonqos. Però nerġa' ngħid l-ammont huwa doable ħafna meta inti tanalizza in-nefqa kollha tal-Gvern. Però irrid isir eżerċizzju u fil-fatt fil-programm elettorali nagħtu timeline li jrid isir sal-aħħar ta' din is-sena. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll il-Ministru Joe Cassar li spjega l-miri li għandu l-Partit Nazzjonalista għal 5 snin li ġejjin fil-qasam tas-saħħa, partikolarment fil-kura primarja. Kunċett ġdid f'dik li hija kura primarja, dik ta' regional hub. Kunċett fejn ħajkonna 3 regional hubs fejn f'Malta inti tista' tmur f'dan ir-regional hub u tinqeda fuq dak li huwa livell ta' kura primarja u anka f'ċerti affarijiet ta' kura sekondarju. Allura tista' tagħmel pereżempju anka ċerta minor operations. Il-Ministru għal-Għawdex Giovanna De Bono min-naħa tagħha fakret kif il-Partit Nazzjonalista dejjem indirizza l-isfidi u l-bżonnijiet tal-Awċin. L-iskop huwa dejjem ukoll biex noħolqu aktar impjiegi għall-Awċin f'Għawdex stess. Sa dan it-tant il-Ministru Fenech irrefera wkoll għall-energy tariff illi qed tkun proposta mill-Partit Nazzjonalista u spjega li din se twassal biex kull unit tal-elettriku bejn nofs il-lejl u 6 ta' filgħodu jibda jiġi jiswa 6 ċenteżmi, ferm irħas mill-proposta tal-Malta Labour Party. Tkellem ukoll dwar il-proposta tat-tablets u saħaq li l-istudji dwarha issa ilhom għaddejjin fejn anke għaddej proġett pilota fost studenti tal-primarja li jingħataw laptop kull wieħed, dan sabiex jiġi studjat l-impatt edukattiv ta' għodda teknoloġika.